Minn nhar is-Sebt 15 ta' Ottubru individwi u negozji li nqabdu jisseparaw l-iskart ħażin se jibdew jeħlu l-multi li jlaħqu il-150 € kuljum. Fakret dan l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA fi stqarrija hekk kif irrimarkat li l-perjodu ta' 6 xhur fejn il-poplu kellu jadatta għal regoli mandatorji ġodda dwar il-ħruġ u s-separazzjoni għall-iskart se jkun qed jiskadi din il-ġimgħa. L-ERA sostniet li fil-ġimgħat li ġejjin l-uffiċjali tagħha se jkunu qed iterqu t-toroq Maltin u Għawċin u jwettqu numru ta' spezzjonijiet dan sabiex jassiguraw li kemm ir-residenti u anke n-negozji qed jisseparaw u joħorġu l-iskart biex inġabar skont kif suppost. Fil-fatt l-uffiċjali huma awtorizzati jiċċekkjaw il-basktijiet li nħarġu sabiex jekk jaraw żibel fil-boros il-ħżiena joħorġu twissijiet u anke multi. F'każ ta' offiża l-ewwel darba minn residenti ta' djar tinħareġ twissija, mat-tieni offiża tinħareġ multa ta' 25 € filwaqt li t-tielet offiża twassal għal multa ta' 50 €. Sa dan it-tant filwaqt li l-ewwel offiża brabta ma' negozji u stabbilimenti twassal għal twissija, it-tieni offiża twassal għal multa ta' 75 € u t-tielet offiża twassal għal multa ta' 150 €. Multa separata ta' 150 € għal persuni li joħorġu l-boros ta' żibel fil-ġranet il-ħżiena jibqgħu japplikaw. L-ERA fakret kif il-boros ta' żibel organiċi jinġabru kull nhar ta' Tnejn, l-Erbgħa u l-Ġimgħa filwaqt li l-boros is-suwed b'iskart ieħor jinġabru kull nhar ta' Tlieta u s-Sibt. Il-boros ta' żibel il-griżi u l-ħodor li jintużaw għal riċiklaġġ jinġabru kull nhar ta' Ħamis. Il-ħġieġ jinġabar kull l-ewwel u t-tielet ġimgħa tax-xahar. Minn Lulju tal-2024 l-użu tal-boros is-suwed trasparenti se jkun mandatorju sabiex jiġi ffaċilitat ix-xogħol tal-uffiċjali tal-ERA u bekk jispezzjonaw il-boros mingħajr ma jiftħuhom. Tul l-aħħar 6 xhur l-uffiċjali tal-ERA wettqu mal-2600 spezzjoni f'lokalitajiet differenti sabiex jgħinu jedukaw aktar dwar ir-regoli l-ġodda tas-separazzjoni u l-ġbir tal-iskart.